L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija f'kitba fuq il-gazzetta The Sunday Times of Malta stqar li l-Partit Nazzjonalista għad għandu ħafna problemi strutturali fiħdanu biex jippreżenta lilu nnifsu bħala partit li huwa assolutament les biex ikun fil-gvern. Din id-dikjarazzjoni tikkuntrasta bil-kbir ma' dak li qal il-kap nazzjonalista attwali Alex Borg ftit tal-jimilu waqt intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista meta qal il-partit illi hu jmexxi huwa a government in waiting. Però wkoll bħala gvern alternattiv, aħna sorta waħda nkomplu nwasslu l-messaġġ illi aħna we are a government in waiting. Biex ikompli jitfa' aktar pressjoni fuq il-kap wara li kontrasta bl-aktar mod sfaċċat l-istqarrijiet tiegħu. Delija żied jinnota li Alex Borg irid jieħu ridni tal-partit fideh u ma jħallix lill-estremisti fiħdanu bħall-Aqda Repubblika jiddettaw l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Dan kif sejjaħ għal aktar dixxilpina interna filwaqt li qal il-konflitti bejn il-fazzjonijiet igerxxu lill-elettorat. Dawn l-inkonsistenzi fl-istqarrijiet ta' Borg u Delija qed iseħħu fid-dawl tal-fatt li matul il-perjodu tal-elezzjoni għal kap ieħor nazzjonalista, Borg ma żammx il-ftehim ma' Delija biex ma jinvolvix ruħu fil-proċess bil-konsegwenza illi Delija tilef din l-elezzjoni.